Għaddew 20 ta' snin u iltqajt ma' kull xorta ta' nies fid-diversi skejjel li għallimt fihom. Ġew fuq li ġew mistednin speċjali u distinti f'okkażjonijiet għal kollox speċjali. U għal ftit minuti onorawna bil-preżenza tagħhom. Dawn l-aħħar ġimgħat mistieden mill-aktar speċjali onorana bil-preżenza reali tiegħu. Kenna l-lussu li kontra dak li dejjem ġara, mhux l-istudenti ħarġu jiltaqgħu miegħu, iżda hu ġie jiltaqa' magħhom billi daħal fil-klassijiet rispettivi tagħhom. Dal-mistieden daħal f'45 klassi differenti. Kbira din u ġveru. Elfejn sena ilu, Ġesu ta' Nażaret għadda minn qalb in-nies jagħmel il-ġid, ifejjaq, jgħallem. Kien imur fejn kienu jkunu in-nies. Fir-raba, fejn xatt il-baħar, fid-djar, fil-pjazzezz u t-toroq. Illum Ġesu preżenti fl-Ewkaristija daħal fl-ambjent tal-iskola, f'kull blokka, f'kull kurutur, f'kull klassi. L-istudenti tagħna laqgħuh fuq li laqgħuh. Skiet taqtaw b'sikkina xħin u daħal u qagħad qudiemhom. Ħadd ma jista' jkejjel il-bidla li seħħet fil-moħħ u aktar fil-qalb ta' kull individu. Ftit minuti u Ġesu ħalla l-klassi biex imur jiltaqa' ma' grupp ieħor. Imma warajh Ġesu ħalla ambjent ta' kalma u pożittività li ma tistax tfisser bil-kliem. Min-naħa tagħna, l-istudenti u l-għalliema li nagħmlu parti mill-familja kbira f'din l-iskola, inħallu l-istedina tagħna miftuħa biex jekk min qala xejn, sena oħra jerġa' jkun magħna. U sakemm niltaqgħu mulej, barikna.